Irrid ikollok sistema fej inti hekk xi ħadd qed jimxi mhux kont il-liġi u qed jilledilek id-drittijiet tiegħek pereżempju, il-libertajiet tiegħek, li inti għandek a quick and easy remedy milli tmur il-qorti u tinqeda' malaj. Jiena hekk imur il-qorti u jaqdini wara 20 sena xejn mort. U dan huwa element fil-fatt li nisimgħu ħafna dwar il-qrati Maltin. Li ċertu każijiet jiġru jissawru iktar malaj milli li tisma' inti b'kawża li damet ħafna, ma tismax bil-kawża li l-inqatat malaj. Però it is statistikament il-pajjiżi tas Southern Europe, Spanja, l-Italja, il-Greċja, anki l-Kroazja u l-Portugal u Franza mhumiex as fast and as efficient as Norway, as Sweden, Finland, Germany, dak li huwa għaġla tal-proċess tal-proċess. U għalfej, xi prevjenina mill nkunu iktar effiċenti għal-kelma jew spediti, effiċenti, iktar quick. Waħda hija l-aħħar nabat l rispetti umani li bniedem joqgħod attent li ma joffendix il-dak u ma joffendix il-liħor u dak li l-imħallef pereżempju l-imħallef ma jaħtafx l-avukat u jwaħħlu multa tal-li jagħmel ix-xogħol ħażin. Kemm ġieli tara stejjer jew jgħidlu li tfajtek ħana ħassar-ilek deċitazzjoni issa ifittxek il-klijent tiegħek għad-danni tal-li għamiltlek hekk. Għax jibżaw kolħat jibżaw xurxin wisq. Sewa. Tħossi ġviri li memx bizzejed disciplina fil-qrati? Memx disciplina la fuq l-avukati li fuq minna fuqsom, u laqas li mħalfin fuq l-avukati. And li mħalfin fuqsom ikoll. Per eżempju, kunem kas fej waqad dar, għax bnidem ħdeja kienet jibni. Sewa. Fitxow il-bnidem, u ċitazzjoni kienet tajt, jena kelli dik id-dar, l-ħor kienet jagħmel il-bini, il-bini waqa, il-bini tiegħi waqa, ħallas nid-danni. Ma, sorry, il-bini tiegħek għaliex waqa. Jena għandi obbligu bla limiti li jekk dar ta' aħdejja irrid inħallas jien, jew għax irid tkun għamil xi ħaġa ħażina. X'inhi l-ħaġa ħażina li qed tgħid li għamilt? Għaliex għandi nħallsek? U kemm għandi nħallsek? U m'hemm xejn minn da. Imma l-avukati għalfej meta jagħmlu dan it-tip ta' rikorsi l-apazzati, jagħmluhom għax blaġla għax irridu jaqdu klient malaj ħafna drabi għax il-kawża ma jistudjawx mal-ewwel ma jistudjawha meta tiġi biex jittrattawha ħafna drabi. Meta tidher fl-awla tajt? Meta tidher fl-awla. Sewa. U darba wieħed qal li għax avukat ma jitlef kawża qatt għax dejjem itħallas. Which is perhaps excessive. An excessive generalization. If you can get away with it, and you get away with it, u hekk inti l-avukat tal-parti l-oħra jagħmellek eċċezzjoni li dan mhux sew u trid tirranġa jew li għandha tiġi dikjarata nulla l-applikazzjoni, inti kulħadd jarak antipatku. Apparti li inti taħseb issa d-darba li jmiss jekk jien ma ndaħħalix sew di da mhux ħajabbi qabad me biex hemm ħafna minn dan għandek ħafna jkolli ġifieri patteġġament impliċitu. Nibżgħu għal xulxin. Which is unfair to the client and unfair to the system. Jiena hekk intella xut li m'għandix għalfejn intellaw għax il-parti l-oħra taqbel ma dak li jrid jgħid ix-xut. Hemm ħadd ieħor il-kwarta nofsija sija li tellift il-qorti. Mela, apparti l-ispess tal-imħallef il-paga tiegħu, il-deputat, il-marixxalli, the whole system. Għandek nies li qed jistennew sija iktar milli jużaw il-qorti, l-istruttura tal-qorti biex jaraw il-każ tagħhom. Any time li titlef għal xejn fil-qorti, somebody who is in the queue qed jistenna għal xejn. Fil-fatt il-ċifri kif sibnihom aħna
Jidru li criminal cases in Malta take an average of 298 days to complete. That's more than double the EU median of 122 days. Delays are even longer for second instance cases li huma l-appelli, which take an average of 534 days compared to the 104-day EU average. Ma jidir li din tal-appelli tiebet dal-axħar sena. L-appelli ċivili tibet żgur. L-appelli ċivili jidir li tiebu. L-appelli kriminali ma nafx. Hemm affarijiet oħra għajr din il-kultura ta' neħdu ħsieb naqra xulxin. U il-ġudikant għandu xi xorta ta' għodda biex jgħidilhom isma' di ċitazzjoni ġibtu l ħażina. Ċitazzjoni nulla, nħassara. Sewa. U jkollu jerġa' jibda l-każ mill-bidu. Ekku gradu fi żmien. Sewa. Ġifieri hemm għodod biex. Hemm għodod, però kemm huma lesti n-nies li jidhru antipatiċi. Ġifieri regolamenti hemmhekk imma l-ispirtu mhux qiegħed hemm bħalissa. Il-1775 kun hemm riforma ta' żmien il-Gramastru de Rohan b'ċertu Rocadero li prova jagħmel dawn l-affarijiet kollha. Kull 20 sena jew 30 sena nipprovaw nagħmlu riforma tal-qorti u dejjem ngħidu l-istess ħaġa li għandu jkollok il-ċitazzjoni li hu l-livell dak iż-żmien dan il-mod. Laqas ġimgħa maddu. Għax jibqgħu siru l-affarijiet kif siru. Hemm xi entità li tista' jkollha monitoraġġ fuq dat tip ta' affarijiet, għax ovvjament il-ġudikatur trid tkun indipendenti. Però hemm xi tip ta' kontroll li jista' jsir biex lid-disciplina titjieb jew. Ħertu nitalmu billi naraw kif siru pajjiżi oħra biex jiena ngħidlek li biex tirriforma l-qarti ma tistax tirriforma f'daqqa. Sewa. Trid tgħid jiena ħan irriforma pereżempju il-qrati kummerċjali. U l-qrati kummerċjali tagħmel imħalfin għal-qrati kummerċjali. Dik li għadija bniedem applika biex jisir imħallef u suppost huwa tajjeb għall-kriminal, għall-ċivil, għall-kostituzzjonali kollox. Diri tinsaqsik naqra dwar hekk tista' tespandi No specialization at all. Hija daqsxejn qed nitolbu wisq mill-imħalfin tagħna. Mela, jiena ġejt magħmul imħallef għal-kriminal, per eżempju, għax applikajt biex tsir imħallef il-qorti kriminali. Titmanix daqqa waħda fis-sekond dawla, jew fil-qorti tal-familja, għax ma tinteressanix. M'għandix expertise fiha, ok, expertise you acquire, però qed titfani f'ximkien fejn minix kontent. Mela, għandek il-qrati l-imħalfin tal-qrati partikolari u mhux imħalfin mod ġenerali kaxxa waħda kulħadd hemm. U mbagħad tiċċaqlaq meta tapplika biex tiċċaqlaq u tiġi aċċettat biex tiċċaqlaq. U mbagħad għandek il-proċeduri tagħmilha biċċa u meta n-nies jaraw li hekk fit-kummerċjali qed jaħdem jibdew jaddottaw għal affarijiet oħra għal tażwieġ pereżempju, jew għal kuntratti jew għal liġi tal-kera. Dak il-mod biss. Jiena barra minn Malta ma tipprovax ittella xhieda biex jixdu fuq affarijiet li mhumiex kontestati għax ħadd it is too expensive to do. U l-qorti ma tikx żmien tagħmilha. M'għandix għalfejn nisimgħu da mhux kontestat dan il-fatt. Tellifni żmien. X'ajħu taħseb biex tinbidel il-kultura? Taħseb li jekk nagħmlu hekk b'mod inkrementali. Inkrementali fil-sens. Fis-sens bħalma tajt inti ġifieri nibdew bil-liġi tal-kummerċ pereżempju. Naħseb daħlu nuku mod li nistgħu naslu xi darba. Għax biex tagħmilha f'daqqa provajna f'darba nagħmluha f'daqqa. Sewa. Importanti li l-università tiddireġihom f'dak is-sens. Importanti li mhux għax għandek LL trid tgħaddi bil-eżami tal-prattika u jkun eżami bis-serjetà. Jiena għamil żmien kelli warrant ta' notar, għamil żmien kelli warrant ta' avukat. L-eżami tal-warrant ta' notar kien joħodlok ġurnata sħiħa u jibbażurek. Kien l-iktar naħseb wieħed mill-iktar eżamijiet diffiċli li qatt għamilt fi żmieni. L-eżami ta'
għal-avukat, wara li għandek l-LLD mill-università, huwa formalità kważi. Il-warrant. Għal-warrant. Forsi rridu nkunu iktar ibsin hemmhekk. Forsi rridu nkunu iktar strict mal-avukat il-ġodda. Talli għalix mal-ġodda mhux mal-antiki. U anki meta It's hard to teach an old dog new tricks. U qed niftakar f'avukat antik, forsi antik daqsi, li meta jkollok xitazzjoni tiegħu kien, ma tafx kif ma tafx eżattament x'irid u kif ħadd iddefendija u l-kawża tibda tara titċaqlaq. Għax mhix ankrata fiċ-ċitazzjoni sew. Sewa. And it's unfair. Mhux hekk? To the defendant, it's unfair to the judge. Jina nisċajta ħafna fuq ix-xogħol serju. Li x-xogħol irid isir bis-serjetà, li trid tagħmlu b'mod effiċjenti għax taħlis minnek taħlis minn ħadd ieħor. And time costs money, u hekk inti ħlist kwarta qabel għandek kwarta qabel biex tagħmel xogħol ieħor jew biex tgawdi l-familja jew biex tiddeverti jew biex tagħmel li għandek tagħmel. Hemm tliet affarijiet li isek li jisna ħriġna minn dil part tal-konverzazzjoni, hemm dik il-kultura li qed ta' dawn iċ-ċitazzjonijiet li jkunu mhux imsawrin kif suppost bid-dettalji għandhom bżonn, bir-reżoluzzjoni li għandhom jeħtieġu. Għandna il-problema amministrattiva, u mbagħad għandek ukoll din il-problema ta' ġudikanti li daw mistennija jagħtu ġudizzju fuq kollox. Fuq kollox u li għandhom anke l-idea li kawża l-istitwal ta' kawżi li ma jistawx il-ħquhom jisir xi ħaġa fihom kollha. Hekk inti għandek immaġna imħallef għandu 40 kawża fis-seduta ta' bejn id-9 u s-sija. Kemm jiġu 4 sigħat? Mela da suppost dawn l-40 kawża. Sama 10 kawżi kull sija. That gives 6 minutes għal kull kawża. ħafna drabi għax ix-xut mhux notifikat. Kull ma jsir għax ix-xut mhux notifikat għax qed nippruvaw niftehmu fuq xi ħaġa ta' sur maħalli. U jdifferja għal ġurnata oħra. That is waste of time for the judge and for the people who go to court jieħdu l-lif biex imorru l-qorti għall-avukat li qed jippatroċinu. Mentri hekk inti tajt, isma' wara li kawża ta' fuq xi xini għax indirizzata sew. Ta' fuq x'fejn m'hemmx ftehim għax il-risposta saret sew u qbiltu u ma qbiltux fuq xi xtru diskutu. Ngħidu mela għandkom satej biex iġġibu dan ix-xut u rid nisma' fuq da biss. U mek dik il-kawża ittija smigħ u hekk għandek bżonn sija, ittihom sija biex tismagħha u jittrattaw u tmur sentenza. U ħaddum biex tinstema, imma milli instemat uħlista. Għana kawża qatt ma kien, Luxemburg qatt ma kienna iktar minn seduta waħda biex nismaw kawża. Għandek ġildomna nofstanar, ġildomna ġurnata, ġildomna jumej. Imma mhux iktar, mhux pezza bukkuni, orrajt ma konniex qorti ta' xhieda. Għamin qorti ta' points of law. Allora m'għandekx il-problema ta' tisma'. Però kieku kien hemm bżonn ta' xhieda, tajdu x'inhuma x-xhieda, x'jaqblu ma jaqblux fuqhom il-partijiet u tajt mela dawn huma. Għandi bżonn kwarta biex nismagħhom, m'għandix bżonn iktar, għandi bżonn sija biex nismagħhom, m'għandix bżonn iktar. U you case manage that way. Għandek oħra, il-proċessi. Il-proċessi huma għadhom fiżikament bil-karti. Il-proċessi x'ġifieri? Il-file tal-kawża. Sewa. Il-file tal-kawża għadu biċ-ċitazzjoni hemmhekk suppost meħjuta, illum mhux dejjem meħjuta ġli jagħmlu la ring binder, allura ma tafx x'baqa' fiha x'ħareġ u x'daħal fiha. Qed tkun meħjuta propju biex isa siġillata speċi. Antikament kienet tkun meħjuta. Illum ma nafx kħadix tkun meħjuta, but anyway. Jiena Luxemburg. Biex ma tiġix tempered. Jiena Luxemburg
il-proċess oriġinali ekkrit naraħ bħala mħallef, kont ninżel il-reġistru, nellum rrit nara l-proċess oriġinali ta' dik il-kawza, u rrit nara da' dokument partikolari. Il-bqija, everything is transmitted to my office digitally. Segretarja tiegħi tagħmel il-file tiegħi u kull imħallef li qed jisma' dik il-kawża għandu l-file tiegħu u m'għandekx files jiġru fl-awla u għax ma sibniex il-proċess u storbi u seba' dana. Mela tlaqna.